Studju tal-Bank Ċentrali jindika li l-ekonomija ta' pajjiżna ma tixbati wisq meta jkun hemm xokk internazzjonali fil-prezz taż-żejt. L-ekonomista qabbel il-kriżi tal-2009 ma' xokk ta' wara il-pandemija u sab riżultati ferm differenti u attribwixxa dan għal politika differenti fejn jidħol sosten fiskali min-naħa tal-gvern. Ġie nnutat kif wara il-kriżi tal-2009 il-prezzijiet tal-enerġija f'Malta kienu jimxu bħal dawk internazzjonali, mentri mill-2015 il-qudiem kien hemm stabilta minke il-volatilità fil-prezz internazzjonali kienet sostanzjali ħafna. Fl-analiżi dettaljata ġie sostnut li l-politika ta' stabilta imħadna mill-Gvern Malti straordinarja fil-kuntest internazzjonali. Ix-xokkijiet fl-enerġija wara l-2009 waslu għal tnaqqis sinifikanti fl-attività ekonomika li ma tnaqqis kien idum biex jiġi irkuprat id-doppju ta' żmien li qed iddum l-ekonomija issa biex tirkupra minn xokkijiet barranin li huma ferm akbar. Ix-xokkijiet fil-prezzijiet taż-żejt minn barra li kien ikollhom effett qawwi fuq ir-ritmu ekonomiku kienu iżidu l-loli tal-ħajja b'1% għal kull 10% żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Issa dan l-effett sparixxa minħabba il-politika ta' stabilta fil-prezz tal-enerġija. Dan kollu jindika kemm id-deċiżjoni strateġika li ħall-gvern preżenti fejn tidħol l-istabilità tal-prezzijiet qed ikollha impatti qawwija u tispjega r-reżiljenza tal-ekonomija ta' pajjiżna anke meta titqabbel mal-mod kif ittrattaw il-kriżi pajjiżi oħrajn anke dawk akbar minnha.